Allura, nħodu fil-forma ta' konverzazzjoni. Mhux hekk, għalhekk qed nagħmlu dal-programm. Irridu nitilqu minn dik il-premessa. Skuża kemm moħħallek ieħor ikollna backup lelek ikollna Dak biex jekk wieħed ma jaħdimx ikilna Kemm importanti. Ejja, waħħallu hemm. M'għandix xina. Don tista' teditja mbagħad mhux hekk. Ejju, ma nippruvaw ma neditjawx ħafna mhux. Le, ma ġifieri. Ejju, tista' tedita, tista' Nieħu xi żbol ngħidlek isma'. Ejju, tista'. Dak il-karti ma tix tibda ħajti. Ejju, dak nżommu fik. Għax dawk għandi l-mistoqsijiet. Mhix fair ta. Inti m'għandek fuq għax tikkupja hemm m'għandix. Mhux qed nikkopja xejn. Le. Intom li tagħmluni veru minix intom għandkom impressjoni tiegħi ħasra li mi veru mhix. Għandik ħarsa ta' xettiċiżmu fuqok. Okay. Okay. Kif int? Mhux ħażin. Jiġifieri mhux tajjeb. U lanqas ħażin. Mhux hekk. Sena ilu inti kont bħal da żmien sena inti kont Don Anton. Illum sena wara inti l-eċċellenza tiegħek Monsignor Issof ta' Għawdex. Mhux hekk tħossok differenti. Forsi għax għadni ma tħallx fiż-żarbun ta' Isqof, imma ma nħossni xejn differenti. L-istess bħal qabel għadni, Don Anton. Kif sejjer? Sejjer kif ħsibt li se tmur, sejjer għar, sejjer aħjar? Naħseb li sejjer. Ma nistaqsix jekk hux aħjar jekk hux xar, għax ma kelli l-ebda pjanijiet jew proġetti jew pretensjonijiet. Naħseb li sejjer. Jiġifieri kull ma qed nagħmel hu li nimxi fit-triq kif kont ippjanajt. Nimxi man-nies, nimxi mas-saċerdoti l-ewwel qabel kollox. Kien hemm xi ħaġa li sorprenditek meta sirt Isqof li ma kontx qed tistenna li se ssib jew għax hija tajba jew għax hija ħażina? Naħseb li sorprendini jew forsi fejn naf jien. Xi ħaġa li naħseb li għalija mhux faċli jew aħjar qiegħed nitħabad biex nidħol iktar fija hija l-ħafna formalità. Iddejqek il-formalità. Aktar milli ddejjaqni, naħseb li qatt ma kont f'sitwazzjoni li fija speċi qisu tiġġib ruħek jew titkun eżatt skont ċertu protokolls u affarijiet bħal dak. Ġifieri dak l-ilbies fancy li naraw hekk, dak l-ilbies li n-nies forsi ma jifhmux x'ifisser kulħadd, imma tidher li tkun libes ta' Isqof ikollok aktar x'tilbies, dak ma jogħġbokx. Le mhux hekk, ma ngħidx hekk. Jekk fih is-sinifikat u jiena ngħix is-sinifikat li fih dak l-ilbies, allura u nittrasmetti s-sinifikat li fih, allura naħseb illi worth it li tilbsu, però meta isir jew sinjal ta' prestiġju, jew sinjal ta' poter, illi mhux fil-Vanġelu u hekk huwa bil-maqlub. Allura li mbagħad ma speċi qisu ma nħossnix hemmhekk jien. Jien nafek ftit u nafek bħala bniedem illi ħafna nies joqgħdu jgħidu għax dak down to earth, imma inti vera down to earth, jiġri hawn xi ħadd li kelli ngħid down to li għandu ċertu awtorità bħalma inti u down to earth huwa int. Ma naħseb ma naf il-ħadd aktar huwa down to earth minnek. U qed ngħidha għaliex pereżempju anke x'inhi wasalt hawnhekk, ridna nċaqalqu l-bankijiet, battu ċaqlaqtu inti, ma kellekx xafet ċaqlu inti, qabel ġejt li qasrit nilbes ġliek għaliex ħanitkellmu fuq id-dbatija u ħassejt li l-ġliek mhux sew. Ifhem, jiġri huwa kostrut soċjali mhux hekk bħal biex tidher daqsxejn pulit. Le bħal diversi affarijiet oħra. Allura speċi jisma' nirrispetta kull idea, mhux hekk jiġifieri jiena m'għandix diffikultà illi xi ħadd jew l-oħrajn mhux hekk jiġifieri iġibu ruħhom ikollhom speċi jagħmlu enfasi fuq poter jew m'għandix l-ebda diffikultà.
mhux qed nitkellem fil-Knisja, qed nitkellem fuq livell in ġenerali. Però imbagħad fejn niġi jien, inħossni persuna li għandi l-idea tiegħi. Forsi strambi kultant, mhux kultant, ħafna drabi. Però nħossni liberu, jiena persuna libera, jiġifieri biex akkwistajt il-libertà tħabat tiegħi u allura. U għadek tagħmel ħafna xogħol tal-idejn, jiġifieri meta narak dejjem meta ma nkunux f'setting ta' kameras, meta ma jkunx hemm il-kameras qed jiffilmjaw tiġri bil-papoċ, tirranġa għal qudies inti, anke issa li żirt tisqof ninnu ta'. Ma dak mhux xogħol tal-idej, dak huwa Iva, xogħol bħalma jagħmel kull missier, kull omm, mhux hekk tipprepara d-dar, tipprepara l-ikel lit-tfal, mhux hekk, ġifieri bħalma tagħmel int u x'hekk titmur tagħti l-petrol il-karozza. Imma Ma naħsibx li għandek, Imma jminix li sqof. X'differenza hemm kbira, m'hemmx differenzi kbar, mhux hekk. Anzi, suppost aħna nkunu iktar għas-servizz, iktar għal-qadi tal-oħrajn, mhux hekk. Inkella naħseb li nkunu niżvijaw wisq minn dak li qiegħed jistenna minna. U għadek tagħmel xogħol tal-idejn bħal dbajjat u hekk. Sfortunatament le. Għax meta sirt tisqof kulħadd kien joqgħod jistaqsik għax inti għandek il-warrant electrician u ma għadek x'waqaf. Sfortunatament kemm ilni nista' ngħid li le. Iva għandi pjanijiet nittamaw li jaslu għax nixtieq li qabel is-sajf jew forsi meta ir-restrizzjonijiet tal-Covid jinħallu xi ftit, niltaqgħu xi ftit hekk grupp ta' rġiel bħas-soltu u nagħmlu ftit xogħol, hekk xi ħaġa li toġobni ħafna. Minn barra li toġobni jiena nħossha mod prattiku, konkret tal-inkarnazzjoni. Jiena nemmen li il-fatt li Ġesu sar bniedem biex jagħmel dak kollu li jagħmel il-bniedem. U b'dan il-mod jiena nħoss illi kolli triq faċli ħafna, jiġifieri biex Ġesu jiltaqa' mal-bniedem. Jiena nista' ngħid illi mill-esperjenza tiegħi jiġifieri Ġesu iltaqa' man-nies mal-bniedem permezz tax-xogħol, permezz tas-sempliċità tal-ħajja tax-xogħol. Kif affettwatek il-Covid? Ħanilek ara l-ewwel sena nista' ngħid li l-ewwel sena l-oħra nista' ngħid li kienet affettwatni. Però u nista' ngħid kif ukoll kienet affettwatni, però bħalissa ma nistax ngħid kif qed taffettwani għax sinċerament bqajt għaddej bix-xogħol, bqajt għaddej bil-ħidma. Li nista' ngħid li affettwat hi x-xewqa tiegħi li niltaq' iktar man-nies. Dik affettwata. U dik tkiddek jiġifieri. Dik iddejjaqni għas sempliċi raġuni li x-xogħol tagħna ħafna drabi huwa x-xogħol tagħna meta ngħid xogħol tagħna l-missjoni tagħna u xekk li nwaslu lil Ġesu, nwaslu l-persuna ta' Ġesu lil oħrajn, huwa il-bażi tiegħu hija relazzjoni man-nies. Imbagħad l-iktar li qed taffettwani bħalissa hu nuqqas ta' possibilità li niċċelebraw l-Ewkaristija mal-poplu. Jiena għalija dinja mod speċjali pereżempju xi ħaġa li tkidni immensi li jiena nhar lejt il-kbir ma nistax niċċelebra l-Ewkaristija bil-komunità miegħi. Naħseb li jiena migdud ħafna fuqha u ma ngħidx imweġġa ma kważi, ġifieri għax inħoss li fejn saru konċessjonijiet oħrajn, fejn għafin li l-funerali pereżempju, li ltaqgħu 100 persuna funeral. Jiena inħoss li xtaqt il-possibilità li niċċelebraw almenu l-Ewkaristija bir-restrizzjonijiet kollha kif għamilna dejjem fil-festa l-kbira tal-Ewkaristija, fil-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet lejt li għalina hija kollox. Xtaqt li ma jkunux magħluqin il-knejjes da żmien. Il-vaccine ħatta? Il-vaccine ħadd l-ewwel parti. Okay. Ġifieri inti tot ma dawk l-anzjani biżejjed illi Le, aħna speċi anke fuq din, ġifieri għandi ftit il-konflitti tiegħi personali ġifieri fuqha. Il-vaccine ħadnieh għax xi ftit jew wisq aħna qegħdin u xekk mal-frontliners. Però għandi ftit konflitti personali fuqha, pereżempju jiena kelli ċans neħodha qabel u ddeċidejt li ma neħodix għax. Għalfejn? Għas sempliċi raġuni li nħoss li għandi neħodha minn tal-aħħar, mhux minn tal-ewwel. Mhux hekk. Tħoss li għandek tieħu l-vaccine minn tal-aħħar? Hekk naħseb mhux hekk. Għalfejn? Għax il-kaptan tal-vapur suppost jieħu l-vaccine jitlaq minn fuq il-vapur fl-aħħar. Mhux hekk, mhux. Imma l-kaptan tal-vapur irid ikun b'saħħtu. Ħalli sakemm il-vapur għadu mhux qed jereq,
Iwaslu sew fid-destinazzjoni. Iva, imma jekk ikun fil-periklu imminenti li u xek. Imma jekk ma jkunx fil-periklu imminenti li u xek. Li jina għal-grazza tal-la minix ma naħsibx li not mal-vulnerabli, forsi not ukoll magħhom ma nafx, jista' jkun. X'dara mhux billi taħseb int, mhux hekk. Allura jisu din ngħixha ftit f'konflitt, però ngħixha wkoll ma' sħabi saċerdoti ġifieri. Żgur li inti taf ħafna aktar minni li dan iż-żmien għal ħafna nies huwa żmien ta' dbatija u dwejja kbar. Mhux maħba l-pandemija biss, imma l-pandemija komplit taffiċ kollox u tagħmel kollox ħar. Isu sena ilu kien diġà diffiċli u issa li jisu rġajna bdejna mill-bidu kważi isu qed tkun ħafna diffiċli. Minkejja x-xjenza kollha tibqa' ssib in-nies jgħidulek li l-pandemija ma teżistix, il-COVID ma jeżistix. U nies jgħidulek il-COVID kastik minn Alla. U żewġ kategoriji ta' nies ninnota li fil-biċċa l-kbira tagħhom huma kredenti ħafna, jemnu ħafna f'Alla. Dawk li jemnu li ma teżistix jemnu li b'jumejn sawm jgħaddi kollox. M'għandekx għalfejn toqgħod tieħu l-kura u dal-affarijiet u magħmul fil-laboratorju. U dawk li jemnu ħafna f'Alla wkoll jgħidu dak kastik minn Alla biex ipattilna tal-affarijiet ħżina kollha li nagħmlu. Kif tara inti? Għax kull jien ma nemmix li kastik minn Alla u laqqas nemmen li ma teżistix, imma fl-istess nemmen li jista' jkun isma'. Forsi qed jipprova jgħidilna xi ħaġa bija din, forsi qed jipprova jbeżbiżna. Jew mhux hekk. Ħanipprova nġib eżempju forsi niftehmu aħjar ta' ġifri kieku missieri li kien iħobbni u kont inħobbu ħafna. Tajjeb. Kien jgħidli Ton, kien jgħidli llum ma rridikx tmur tilgħab il-futbol għax il-homework għadek ma għamiltux. Tajjeb. Jiena qed imbagħti sembati mhux hekk. Sembati. Imma qatt mhu se nasal biex nikkonkludi ngħid missier ma jħobbnix. Anki jekk dak il-ħin forsi nirrabja nsabbat saqajja nirribella. Għalfejn qed ngħid nirrispondik hekk. Għax kemm fejn tidħol il-COVID, kif ukoll fejn tidħol kull esperjenza ħadbatija. Meta jien ngħid Alla qiegħed jikkastigani jew Alla nsini jew Alla jobodni, jiena nistaqsi u xekk. Imma jistax ikun li jien għandi nidħol f'relazzjoni iktar vera ma' Alla. Jistax ikun li għandi perċezzjoni li mhix preċiża ta' Alla. Bħali li billi konvint li missieri jħobbni, veru kien iħobbni missieri, għandi rispett kbir li ħsallhom. U allura speċi dak li qisu nista' ngħidlu kastik tiegħu jew noqqas li jiena kien jidħol u xekk kien jgħib u jisparixxi fil-ħafna mħabba li kellu lejja. Imma allura Għax kien hemm relazzjoni tajba miegħu ma, fimt? Il-biċċa qedaw li jiena l-biża' tiegħi li meta wieħed jgħid isma' jgħid Alla qiegħed jikkastigana, Alla rrabjat għalina, imma x'relazzjoni għandi ma' Alla biex nasal biex ngħid hekk jien. Nemmen li verament Alla jħobbni u jekk qed tiġri xi ħaġa għax hekk hija wkoll fil-pjan. Jew inkella forsi jiena rrabjat għal ħija, tajjeb jew rrabjat għal xi ħadd ieħor u nibda ngħid isma' għax int qed tagħmel ħażin allura Alla qiegħed jikkastigana, allura speċi iktar jirrabja għal dak li ma jinżillix fid-dinja milli konvinzjoni li Alla qed jikkastigani jew le. imma anke jekk ikollok relazzjoni tajba ma' Alla, xorta l-COVID tolqtok u ġalek dbati. Allura Alla kif jippermetti d-dbatija kollha tal-COVID fost l-oħrajn? Qed insemmi l-COVID għax hija dbatija ta' issa. Aħna ngħixu ħafna drabi l-illużjoni li xi darba se jkun hemm żmien jew mument fil-ħajja tagħna mingħajr dbatija. Jew li xi darba l-ħajja se teħles għal kollox mid-dbatija. Naħseb li hija illużjoni kbira din tal-bniedem, mhux hekk naħseb li ma nkunux b'saqajna mal-art jekk aħna għaliex għax issa neħilsu mill-COVID u tiġi xi ħaġa oħra. Tgħid il-COVID problema kbira, imma min għandu marda mhix problema ikbar mill-COVID, jiena niltaqa' ma' nies bħalissa illi l-COVID laqas biss taħbad ma' moħħhom. Qas biss. Għalfejn. Problema ta' relazzjoni mal-mara. Qas tiġi f'moħħu l-COVID. Tifel, marit, għandu tifel, ma taħbax ma' moħħu l-COVID. Ma ninsewx li l-problemi huma ħafna relattivi. Veru, tgħidli imma kif ngħixuha hija relattiva ħafna. Mhux hekk? Allura għalfejn qiegħed ngħidha għax il-problema mhix teħles mill-problemi, l-issue mhix teħles mill-problemi, l-issue kif taffronta l-problemi. Kif taffronta l-problemi? Jiena nitħabat magħha kuljum di. Kif tista' tgħix id-batija u tkun kuntent? Kif jista' jkollok
kanser barra minn fuq kulħadd u tibqa' titbissem u tkun kuntent. Naf nies, Kif Naf nies. jagħmluha? Xi trid tagħmel biex tagħmel? Naf nies. Hekk naħseb illi ma tistax tieħu każ bħalma qed issemmi int persuna marida b'kanser u tipprova toħroġ minnu prinċipji ġenerali, soluzzjonijiet tal-kif, ma tistax. Imma xi ħaġa jagħmlu dawn. Imma eżatt. Xi sigriet hemm. Eżatt. Allura tittara ftit pereżempju x'maturità umana għandha l-persuna. Pereżempju x'relazzjoni għandha ma' Alla din il-persuna. Tittara ftit pereżempju il-familja tagħha kif qed tgħixha il-marda. Tittara ftit is-support li għandha forsi minn professjonisti jew forsi ma tistax taqbad każ hekk. Għaliex għax inkella ssib elf eċċezzjoni għalih. Jekk taqbad każ tittaqbdu b'mod sħiħ. Allura bid-dettalji kollha tiegħu. Biex tasal imbagħad biex tgħid isma' dik il-persuna qed taffronta dik is-sitwazzjoni b'dak il-mod, b'dak il-mod u b'dak il-mod. Imma ma tistax tgħid isma' persuna b'kanser kif tista' taffronta. No. Naħseb li tkun mistoqsija destinata u xek għal risposta fallimentari. Ġifieri ma tagħmilx sens li nippruvaw nevitaw għad-dibatija. Iva, tagħmel ħafna sens. Tagħmel sens. U skur. Tagħmel ħafna sens. Aħna fil-ħajja tagħna u xek imsejħin biex nagħmlu d-dinja aħjar, imsejħin biex naffrontaw kull sitwazzjoni li tiġina fil-ħajja bl-aħjar mod, uman u spiritwali, b'mod li nkunu sew aħna fil-paċi tal-qalb aħna u b'mod li ngħinu lil ta' madwarna. Xina ma nistax naffronta l-pandemija u xek. Mur niġri niġġielet jew nikkorrompi biex nieħu l-veksin qabel ħadd ieħor. Tajjeb, biex insolvi l-problema tiegħi u nitfaħħa fuq ħadd ieħor. Ara xin jiġri fl-Ewropa, pereżempju, il-kwistjoni tal-kummerċjalizzazzjoni tal-veksin. Ara x'ġara. Anka closer to home ġili tisma' bnies illi ippruvaw jew xi ħadd offrilhom jieħdu l-veksin qabel li suppost. Ġifri, jekk jiena biex naffronta d-batija b'mod matur, b'mod uman, jew aħjar biex naffronta kull sitwazzjoni tal-ħajja b'mod uman. Għax anki din, pereżempju, din il-firda eżaġerata bejn id-batija u l-ħajja, naħseb li hija irrealistika. Mhux ta' veru. F'liema sens? Għax id-batija hija l-ħajja. Tagħmel parti mill-ħajja, ma ngħidx li l-ħajja hija d-batija. Malfejn irridu nbagħtu. Naħseb li mistoqsija li nistaqsijin ukoll. Imma l-biċċa qiegħdaw, jiġifieri għalfejn iridu nbagħtu meta tistaqsija int ma tkunx tixtieq tweġiba ta' spjegazzjoni. Irrifletti ftit, Mark Lawrence, int tkun tixtieq li tneħħi d-batija. 100%. Żgur, u dik hija mistoqsija hija ipotezi irreali ngħidula. U xejn, hija mistoqsija magħmula għal xejn. Għaliex? Għax id-batija tagħmel parti mill-ħajja. Allura, għax jien meta ngħidlek imma għaliex lili, jew imma għaliex jiena għandi problema ta' saħħa, għaliex? Għaliex? Spjegali għaliex. Il-mistoqsija poġġuta ħafna ħażin, għax jien mhux spjegazzjoni rrid, jien irid inneħħi d-batija. Il-kelma għaliex tagħna it stands minn flok jien ma rridix. Jiġifieri jekk jien ħassejt xi ħaġa, tajjeb, inti ġrilna ħassejt xi ħaġa u qed teħe qed lest jien. Għandi xi ħaġa terminali u bdejt nibża bija. Dik il-biża wisq ikbar milli kieku jien kelli verament xi ħaġa terminali u aċċettajta. U naċċettaha. U nipprova naffrontaha. U nipprova niddirja magħha. Tgħidli żgur għax mhux qiegħda fuq hekk. Għajt inti sa tkun risposta. Ngħidlek jew għandek raġun. Għaliex għax dan l-istragil tagħna biex ma nibżgħux mid-batija hija realtà, hija l-ħajja tagħna. Jiena taffaxxinani l-fatt li Alla sar bniedem, tajjeb. Din il-ħaġa taffaxxinani. U għaliex għax Alla daħal f'dak kollu li hu uman, saħansitra fit-batija. U din hija xi ħaġa kbira ta'. Aħna nitħabtu biex neħilsu mid-batija. Tajjeb, nippretendu li aħna iktar minn Alla. Għaliex għax Alla fl-erf tiegħu, fil-qawwa tiegħu, għażel li jidħol fil-batija tal-bniedem. Għaliex imma? Għax jixtieq iħobb il-batija għax mażokista le.
Imma biex id-batija tiegħi u d-batija tiegħek, id-batija tagħna, aħna nistgħu ngħidu li din hija d-batija ta' Alla. Tgħidli forsi bħala kelma tista' tidher imma f'kemm fiha x'taħsar u x'tifhem. Jiġifieri li d-batija hija divina. Il-problema qiegħda ta' d-batija. Id-batija fiha nfisha mhix ħażina. Ħarilek kif mhix ħażina. Jiena niftakarni għadni żagħżugħ ta' 16-17 sena, irrid nilgħab bil-futbol mat-tim tar-raħal tiegħi, tajjeb. U kont nagħmel sigħat u sigħat tiela u nieżel it-tela tar-raml inti taf fejni, nitrenja, araq nieżel fi sħana u fix-xemx biex il-coach jilgħabni l-ħadd lili. U dik hija batija. Dik hija batija. Nimmaġina jien tu anki jien min jaf kemm sigħat għamilna nistudjaw bil-lejl. U dik hija batija. U dik hija batija. Id-batija fiha nfisha mhix ħażina. Tgħidli hemm differenza bejn batija u d-batija. Iva ngħidlek għandek raġun. Imma fiha nfisha d-batija mhix ħażina. Anzi, l-affarijiet isbih mid-batija joħorġu. Hija t-tifsira li inti tagħtiha. It-tifsira li aħna nagħtuha. Minn barra d-batija fiżika tagħna. Tgħidlix li qed nipriedka. Minix qed ngħid li qed tippriedka. Ma Qed tgħidha inti. all right. Minn barra d-batija fiżika tal-ġisem tagħna, tajjeb, hemm d-batija morali, il-mod ta' kif inħares lejn id-batija fiżika, li hija fundamentali fil-mod ta' kif napproċċja d-batija. Fundamentali. Issa li jiena immur niġri tiela u nieżel dik hija u xejn d-batija. Imma għalija li għandi target Li tajta t-tifsira li titissir futboler tajjeb. u li l-iskop u qawwi u f'saħħtu, għax dak irid ikun l-iskop f'saħħtu, tant f'saħħtu li jeleb saħansitra il-kost. Imma għalmenu dik id-batija għażilta int. U t-tifsira tagħha hi li l-iskop tagħha u li se ssir futboler tajjeb minna. Mhux dejjem tażilha int anki Imma min għandu kanser ma għażilix hu. Ija, imma l-istudju laqas għażiltu int, tgħidli ħatqabbel l-istudju u xek mal-kanser, le, mhux ħatqabbel l-istudju mal-kanser. Tagħmel sens. Però jiena ħankun konkretu prattiku. Jiena naf nies illi inqdew bil-marda tagħhom u anki mard serju biex jikbru u jimmaturaw umanament. Pereżempju kemm rajt nies jien, mhux ħafna x'forsi dak li jkun xintejt kemm rajt nies min jaf, mhux ħafna, imma rajt nies illi moħħhom pereżempju fix-xogħol, moħħhom fil-flus u jgħidulek li kieku ma kienitx il-marda, kieku jien kont nitlef mhux biss ħajti u saħħti imma l-familja u dawk li jħobbuni. Imma ikun hemm il-kapaċità fil-bniedem, tajjeb, li nemmen ukoll tiġi wkoll mill-grazzja ta' Alla, anzi ħafna drabi mill-grazzja ta' Alla. Li ikun kapaċi jara lilin mill-immedjat. Issa dak il-ħin diffiċli ħafna li ma tarax li f'dlam. Sant Wistin għandu espressjoni li toġobna ħafna jgħid titlob meta tkun f'saħħtek għax meta ma tkunx f'saħħtek ma jkollokx moħħ ta' talb. Ġifieri relazzjoni ma' Alla, jiena lekk imbagħad ħafna drabi aħna nippruvaw nibnu relazzjoni ma' Alla x'in aħna mkissrejn ma lax tibni relazzjoni ma' Alla. U qed tistenna li dan Alla jerfek il fuq u qabel qatt ma kellek kuntatt miegħu, ma tistax tifhem x'jiġifieri tinżel mal-art. Jekk int qatt qabel ma kellek relazzjoni ma' Alla, issa tridu lil Alla jirranġalek is-sitwazzjoni u ġieli tiġi tajba għax tfiq u ġieli ma tiġix. U ma tiġix tgħid minn Alla mhux veru tikkonferma dak li kont qed taħseb qabel. Imma din induru għad-diskors li konna qed ngħidu qabel, jiena għax għandi relazzjoni tajba ma' missieri. Relazzjoni tajba kontinwament ma' missieri u m'għandix bżonn tal-kastejk biex noqgħod nokkroblu lil missieri ngħidlu għatini u jekk għatini ngħid missieri ħanejn u nerġa' mmur fejn kont imbagħad wara. Jekk jien għandi relazzjoni tajba miegħu, allura dik id-daqqa li jinħadd fit-tbatija, jien naħseb li nħares lejha mod ieħor. L-erba' fost il-ġimgħa jixtieq jirringrazzja Asset tal-Istudju, Paul Target, Logo Graphics, għal Makeup Evania Balzan bil-prodotti Sotis,
grazzi għal Peach and Sorrel Wellness Center, għal ritratti, Clint Gerald Photography, Heartbeat Studio, Dolmen, Bistro 516, Q-Bar, Valletta Waterfront. Milux smajtek tirrakkonta storja. Nixtieq tirrakkonta, għax vera impressjonatni. L-istorja ta' meta għamilt xi offa u bdew ideħlin donazzjonijiet anonimi tan-nies u kellek ammont ta' flus u li kellek tara l-min se tagħtih għax kien fil-bżonn ta' falli ma' storja ngħid. Naf. U naqqet nsaqsik tgħid għax naħseb li tagħmel ħafna sens fil-kuntest tan-nies li qed ibatu. U naħseb li storja ta' tama. Kien il-milid naħseb ta' xi 5 snin, naħseb 4 snin, 5 snin ilu, xi ħaġa kien, ma niftakarx eżatt is-saddata. U jien hemmhekk fejn qiegħed fejn għadni x'issa waqt nitlaq minn hemm jekk alla jrid l-isieħu tal-familja. Kull milid bħal kull knisja u kull parroċċa u x'hekk nagħmlu inizjattivi ta' karità. Mhux hekk? L-istess, ġifieri anki din, ġifieri aħna ma rridux inserħu rasna b'inizjattivi ta' karità. Aħna l-ħajja tagħna tkun kollha karità kista jkun. Imma okay. U waħda, insomma, l-proposta kienet li jġibu xi oġġetti, xi bottijiet tal-preserves u xi ħaġin u affarijiet oħrajn biex imbagħad nagħtuhom lil dawk li jkunu fil-bżonn, il-familji jkunu fil-bżonn. U niftakar waħda mill-helpers li kien hemm hemmhekk darba minnhom hiju tneħħi l-affarijiet qalt idun Anton naw envelope. U jiena ftaħt l-envelope u nsib il-flus fih. U ma kontux tafu minn ħallih? Le, ma kontx naf minn ħallih, assolutament. Jekk ma nisbarjax kienu xi 500 euro. U niftaħ l-envelope fil-flus. U bdejt naħseb dan imma kif qiegħtaw l-envelope mal-oġġetti u qed imma tgħid dan u taf inti ġifieri kważi jara l-moħħ kif jibda jaħseb imma tgħid dan għall-Knisja jew għall-karità. Interessanti, ġifieri l-egoizmu u xejn. Tistax iżommu għal xi landa żeba pereżempju. Eżatt, issa ma nafx għal xiex dak il-għar. U ma naf li titbajjat u tkaħħal u tgħid. Le, dan qiegħed hawnhekk mal-oġġetti dan irid imur għall-karità. Okay. U għaddew forsi x-3 ijiem 4 u kelli persuna f'moħħi jien u qed nagħtihom lil din persuna. Li kont taf li kellha bżonn. Li kont naf li kellha bżonn. Kont naf li kellha bżonn. U niltaqa' ma' din il-persuna u nagħtiha dan l-envelope u din il-persuna qalt li Don Anton, qalt li dan l-envelope fejn sibtu? Qalt li taħt il-Christmas tree. Qed iva taħt il-Christmas tree. Għal dak jien poġġejtu l-envelope taħt il-Christmas tree. Għal dan poġġejtu għalti biex tagħtih lil min għandu bżonn iżjed minni. Ġifieri di kienet fil-bżonn. Tant kienet fil-bżonn li meta sibt il-flus inti ftakart fiha biex ittihomla. U ġiti biex tgħin il-ħaddieħor. Itu kit tama tal-istejjer. Mhux tama biss imma lezzjoni kbira lezzjoni kbira. Aħna dejjem nistennew li nkunu sinjuri biex nagħmlu ftit tal-karità. Imma iktar ma tistenna li tkun sinjur, inqas tagħmel karità, għax jew tistenna li tkun sinjur, jew tagħmel karità. Mhux hekk, ma jmurux flimkien. Ġesu wkoll ġab dimensjoni oħra bil-mewt u l-passjoni tiegħu li fi kliem il-Knisja fetħilna din il-ħajja ġdida li f'kelma waħda hija l-ġenna. Ġili għaddilek minn moħħok hekk, ġili jiġik dubju mqar żgħir, imqar rari, illi illallu sa min naf kieku m'hemm xejn. Din ħobb nistaqsija dil-mistoqsija għax jiena nikkonsidra ruħi reliġjuż u nipprova ngħix ħajja ta' fidi, imma this is always at the back of my mind. Min jaf kieku? Innallu, min jaf kieku m'hemm xejn? Ħanidek ħaġa, jiena aktar minn dubju, nirraġuna ftit fuqha. Issa jew il-bniedem verament jiġifieri jien u int insertajna ir-riżultat mhux hekk tal-kombinazzjoni, mhux hekk tal-kombinazzjoni. U allura msiken aħna l-insertajna daqshekk intelligenti, daqshekk perfetti, daqshekk spiritwali, jiġifieri mhux kollox marbut mal-ġisem, imma għandna intelligenza, għandna memorja, mhux hekk.
u għandna aspirazzjonijiet u xewqat u allura għandna parti mill-etern fina. Se jew insertajna veru sfortunati għall-aħħar għax insertajna riżultat perfett tal-kombinazzjoni. Okay? Jew nkella għandu raġuni il-messaġġ evanġeliku. Xek li aħna uliet ta' missier li għamilna mhux biex ngħaddu 4 ijiem sempliċement hawnhekk, imma nilħqu il-climax il-qofol tal-ħajja tagħna meta niltaqgħu miegħu. U dejn u xek u xtridni tixtieq ninsemmija jekk hemm forsi tixbija li tista' toqrob lejn dan. Mhix prova, imma tista' toqrob, tista' tgħinna nifmu l-esperjenza ta' dan li qegħdin ngħidu. It-tarbija ġewwa l-ġuf tal-om. Mhux hekk it-tarbija ġewwa l-ġuf tal-om tkun qiegħda sew, tant tkun qiegħda sew li aħna ħafna drabi meta nħossuna fil-periklu nerġgħu nieħdu l-pożizzjoni ta' kif konna fil-ġuf, mhux hekk nerġgħu npoġġu il-ponnijiet quddiem moħħna hekk quddiem biex nipproteġu lil nfusna kif konna dakinhar għoqda fil-ġuf tal-om. It-tarbija ma tkunx tittoħroġ mill-ġuf, veru, xin jasal went titlaq, bħalma meta jasal went tal-mewt titlaq, m'hemmx mod ieħor x'tagħmel. Għaliex ma tix toħroġ? Għax ma tafx hemm minn barra u ħirġa u xek tilħaq disperazzjoni, l-paniku, mhux hekk meta ħirġa mill-ġuf tal-om għax sejra f'dinja li ma tafx x'inhi. Naħseb li nistgħu nxebbħu ftit dak li jiġri t-tarbija lil kull wieħed u kull waħda minna f'dawk il-momenti fil-moment tal-mewt. Aħna nafu biss xaw f'dan il-ġuf, f'din id-dinja, u jekk jista' jkun nixtiequ ntawlu iż-żmien li noqogħdu għax hawnhekk nafu xaw u n-naħa l-oħra ma nafux. Ġifieri jista' jkun li dan huwa ġuf ieħor qisu? Jien hekk nimmaġinah. U nafu biss aħna xaw hawnhekk. L-unknown idejjaqna mhux hekk. Il-fatt li ma nafux hemm in-naħa l-oħra idejjaqna. Għax jgħidulek għax ħadd ma mar u reġa' ġie. Mhux veru, mhux hekk għax kien hemm wieħed li mar u reġa' ġie. Li huwa Ġesu. Imma xorta waħda anki kienu 3 jew kienu 4, konna rridu ħadd ma mar u reġa' ġie. Għax aħna ma mmorru aħna u nerġgħu niġu aħna, ħadd ma mar u reġa' ġie. Il-mistoqsija ta' relazzjonijiet. Mhux xi sigriet illi qed ngħixu fi żmien fejn ħafna relazzjonijiet qed jitkissru jew jidhru li qed jitkissru. U almenu brat aktar maġla. U darba smajtek tgħid illi aħna forsi ma nafux biżejjed kif nibnu relazzjonijiet. Issa min jafek ftit b'mod partikolari f'għawdex jaf li inti guru ta' relazzjonijiet. Għal raġuni mhux biss li inti psikologu imma li wkoll akkumpanjajt ħafna koppji fil-mixja tagħhom fi żwieġ, inti tieħu ħsieb il-post li semmejtu jgħidulu ta' kana aħna ngħidulu li fih ħafna koppji jgħidu li Dun Anton salvalhom iż-żwieġ u qed ngħidha għax hekk hu vera u għax qalu għalili u mhux biex nilaqek għax taf li m'iniex tip ta' bniedem li nilaqek. Ġifieri inti tifhem f'dil ħaġa. What is going wrong? Għalfejn jitkissru daqshekk relazzjonijiet? Biex nippreċiża ftejtek jiena ma nirranġa l-ebda relazzjoni, jiġifieri ir-relazzjonijiet jirranġawhom huma u xekk. Blajnuna tiegħek. Il-persuni li jkunu fihom, mhux hekk, u anzi aktar milli blajnuna tiegħi jisu bil-mod tiegħi ta' kif ngħinhom joħorġu l-potenzjal tagħhom. Imma salvaw żwieġijiet wara l-taqgħu miegħek. Jekk hemm xi sem tiegħi dan huwa jiġifieri u aktar għajnuna fl-awareness, però insomma ħalina minn dan. X'mar ħażin? X'inhu qed imur ħażin fir-relazzjonijiet biex qegħdin jitkissru daqshekk jew in-nies mhux kapaċi jżommu daqshekk commitment? Jien naħseb li mhux lakemm tagħti risposta waħda għal din id-domanda mhux hekk, però nipprova naqsam miegħek xi ftit riflessjonijiet hekk li sikwit nagħmel. U fost l-oħra mill-esperjenza li għandi mal-koppji. Pereżempju, niltaqa' ma' ħafna koppji illi il-problema tkun illi jieħdu ħafna for granted il-xulxejn. Issa din il-kelma li tieħu for granted nużawha ħafna, però nixtieq nidħol ftit fija. X'jiġifieri tieħu for granted? Tieħu for granted jiġifieri li tagħti ħafna drabi mingħajr ma jindunaw jagħtu importanza kbira pereżempju lix-xogħol, lill-flus.
il-flus. Tgħidli imma jekk ikollhom il-loan, jekk ikollhom x'se jagħmlu. Ngħidlek iva veru, inħoss li m'hemmx għalfejn li wieħed jibla d-dinja mill-ewwel fis-sens, jekk jien kapaċi noqgħod f'żewġ tikmamar tajjeb attrezzati b'dak li hu bżonn już. Nibda bil-mod fil-bidu, mingħajr ma nidħol għal loans enormi. Illi mbagħad jispiċċaw hekk jien nispiċċa naħdem u nistinka għall-familja u fl-istess waqt mingħajr ma nindu qed inkisser il-familja. Għaliex għax ma jkollniex ħin għal xulxin, meta niltaqgħu kulħadd tajjim mejjed u rrabjat wieħed għal ieħor. U flok li fil-fatt inkun qiegħed nibni, inkun qiegħed inkisser. Il-problema jew ukoll li llum anke żewġ tikmamar titieħu loan kbira għalihom. Ija, però sfortunatament kultant inħoss illi iż-żar tagħna l rajjestana u xek tajjeb li jkollhom ideali kbar u ideali sbieħ. Imma kultant jitlu għal piżijiet illi biex ngħidlek ikunu jistgħu jiffrankaw minnhom. Piżijiet kbar. Il-lum mhux hekk li jkollok flet jew dar bħal ta' ħaddieħor jew forsi aħjar minn ta' ħaddieħor. Tista' tkun nasba kbira għal ħafna mill-koppji tagħna. Mhux biss, imbagħad hemm dak kollu li jġib miegħu il-ħajja ta' relazzjoni, hemm is-safar, hemm il-karozzi, hemm ħafna drabi li jiġri li il-mentalità soċjali tant gerjata u orjentata fuq il-ħ tal-flus. Inħoss li dina problema kbira. Illi mingħajr ma tinduna koppja fil-waqt li tkun qed tistinka u taħdem biex mingħajrija tibni u jkollha fejn jaf jinek ngħidilhom jaf kemm timmaġinawkom li intom qegħdin kuntenti ħdejn il-fireplace jew mal-pool jew għax hekk jimmaġinawhom fil-bidu. Imbagħad mat-triq però dan kollu jisfaxxa fix-xejn. Anzi ħafna drabi jispiċċaw b'ħafna nkwiet, jkollhom ħafna loans imbagħad, jitlu f'ħafna nkwiet. Jew inkella dan x'qiegħed iġib imbagħad, dan qiegħed iġib u hekk ħafna nuqqas ta' fiduċja fir-relazzjoni. Waħda mid-diffikultajiet il-kbar li nara hi li propju minħabba l-flus illi jitilqu pereżempju il-miżżewġin kif jiżżewġu jitilqu b'żewġ kontijiet totalment separati. Tgħidu li ma mhux kulħadd hekk jagħmel, tgħidu li x'inti tgħid qed titkellem barra miż-żmien għax illum kulħadd hekk suppost jagħmel. Le, m'iniex nitkellem barra miż-żmien, qiegħed nitkellem minn dak li jiena konvint minnu. Taħseb li għandu jkollhom kont wieħed għax. Almenu jekk mhux wieħed ikollhom tlieta. It-tielet wieħed għal min? Wieħed komuni li jkun fih il-balk, li jkun fih il-parti l-kbira, u l-oħrajn biex ikunu jistgħu dak li jkun. Imma jew wieħed jew tlieta fuq l-odd numbers, mhux tnejn. Għaliex? Għax ħafna drabi diġà biż-żewġ kontijiet diġà jitilqu minn qabel diġà jinfaxxaw rashom qabel ma jkun hemm il-ferita. U jekk tinfaxxa rasek, il-ferita tiġi. Jekk jien diġà nitlaq u xek bl-attenzjoni li jisma' il-post id-dar tiegħi kollha kemm hi, il-post tiegħi. Għalli jista' jinqala'. Għalli jista' jinqala' imbagħad taġu fija tiegħek. Jekk jien diġà tlaqt separat, jiena qatt mhu se ninvesti totalment li l-nifsi kollni kemm jien u xek f'xi ħaġa komuni, lanqas qatt. Għax jien diġà tlaqt minn qabel bil-presuppost li din tiegħi u dik tiegħek. Imbagħad anomalija oħra li jiena nara u ngħidilhom biha di. Allura ġismi jiswa inqas mill-flus, ġismi huwa inqas mill-kont li għandi l-bank għaliex. Għax ġismi tajtulek kollu kemm hu fi żwieġ. Imma l-flus le. M'hemm xi ħaġa li mhix taħdem sewwa. Ma tarax xi ħaġa li mhix tinkwadra. Jew inkella mhux veru qiegħed nagħtihulek ġismi jien. Imma qiegħed sempliċement nuża tiegħek biex nieħu gost. Ġifieri jiena naħseb li hemm ħafna x'nirriflettu u x'hekk fuq il-fatt
għalfejn qegħdin jitkissru relazzjonijiet. Dan l-aspett isu iktar ta' mentalità, ta' kultura, però mbagħad hemm aspett ieħor inħossu importanti ħafna u l-aspett tal-formazzjoni ta' relazzjonijiet. Jiena naħseb li maħniex preparati biżżejjed biex nidħlu f'relazzjoni. Sfortunatament l-edukazzjoni llum hi gerjata orjentata kollha kemm hi lejn il-professjoni, mhux lejn il-persuna, lejn il-professjoni. U din hija problema, għaliex għax l-edukazzjoni suppost l-iskop tagħha jkun li tagħmel persuna iktar libera, iktar ħilsa, iktar libera. U mhux li timla persuna b'ħafna kontenuti biex imbagħad tkun kapaċi tirrendi u taqla l-flus. Allura dan ifisser li attenzjoni lejn il-persuna, lejn il-karattru tal-persuna, lejn il-maturità umana tal-persuna m'hemmx biżżejjed fejn tidħol l-edukazzjoni. Il-Knisja tgħid għax qala San Pawl qabilkom u tirrepetuha ħafna. Kieku Ġesu ma qamx mill-mewt, kieku l-fidi tagħna ma tfisser xejn, da kollu ma jfisser xejn. Għala ma jfisser xejn, mela Ġesu mhux xorta kien persuna kbira, bravu ħafna li ħallilna ħafna valuri li kien forsi hawn min politiku tajjeb ħafna li tant għallimna kif naqbżu għall-inġustizzji u kif ngħixu ħajja tajba u kif tħobb. Kieku ma qamx mill-mewt da kollu għaw doing dow. Jien naħseb mhux biss kieku dak kollu għal xejn, però kieku veru ma' xejn. Għaliex għax il-Knisja bdiet propju minħabba din il-ġraja straordinarja. Il-Vanġelu beda bil-maqlub, ma ninsewx. Il-Vanġelu ma bidix mit-twelid ta' Ġesu, imbagħad il-mirakli, imbagħad il-pritki tiegħu, imbagħad il-passjoni, imbagħad il-mewt, imbagħad il-qawmin. Le, mhux hekk beda, imma bil-maqlub. Beda bil-ġraja tal-qawmin. Allora kieku ma qamx, ma kien jeżisti xejn Għas komunità ma kienet teżisti mhux hekk. Kien ikun bniedem speċjali, partikolari, importanti, imma ħa kollox is-sens tiegħu, ġie kollox f'postu, wara li Ġesu qam mill-mewt. Mela dak kien ifisser il-mirakli tiegħu, mela dak għalhekk tkellem li l-imħabba tibqa' mela imma kollox u xek biex ngħidu hekk ġie mifhum aħjar minn wara li Ġesu qam mill-mewt. X'inhu l-ikbar dnub li nista' nagħmel? Dan ma ngħidux jien imma jgħidu l-Vanġelu, tgħidu l-Iskrittura kollha, huwa dnub kontra l-imħabba ta' veru, l-imħabba vera. Huwa faċli ħafna tali tagħmel dnub kontra l-imħabba, faċli ħafna. Għaliex għax l-imħabba vera hija mixja biex jiena inħobb persuna verament u nħobba għalija nfisha u mhux għalija nnifsi kif iħobb Ġesu. Għalhekk Ġesu. Very easy, faċli ħafna li jiena ngħid li nħobbok imma fil-fatt ikun qiegħed inħobb xi ħaġa li tagħtini. Mhux lilek. Kif jibdew relazzjonijiet, pereżempju, mhux hekk? Jien mhux inħobb lilek it-tfajla tiegħi, imma nħobb l-emozzjonijiet illi nħoss meta nkun ħdejk. Jew li ġġelni nħoss meta nkun miegħek, jew li ġġelni nħoss meta dak li tgħidli jew dak li tagħmel. Mela mhux lilek qed inħobb. Ħanibda bil-mod nagħlaq. Jien ma nemminx fil-għomor il-ħabs. Naħseb li mhux idea tajba. Naħseb ma jagħmilx sens. Ma nafx inti x'taħseb. Jien mhux se nirrispondi għal din id-domanda, se nagħtik risposta oħra. Jien nemmen li kull persuna imini għandha mhux biss sidmir imma dritt li jkollha l-possibilità li tirkupra, li tqum fuq saqajja. Kull persuna. U jekk din il-persuna weħda mhix kapaċi tqum fuq saqajja umanament, soċjalment, għax forsi s-soċjetà ta' qabel ikkontribwiet fl-itkissira għax il-bniedem ma jinbenix waħdu, ma jitkissirx waħdu qatt. Dejjem jitkisser bil-kontribut jew bin-nuqqas ta' għajnuna tal-oħrajn
u dejjem jinbena blajnuna taħt ieħor, qatt waħdu, qatt. Allura kull bniedem dak id-dritt li jinbena jibqalu sakemm idum ħaj. U ħadd ma jista' jħodulu. Qed naqblu flimkien. Imma mbagħad fl-istess ħin. Ma nistax nifhem kif tista' temmen illi x'ħadd jista' jmur l-infern għall-eternità. Min da Alla li jaħfer il-kulħadd, illi jagħti ċans il kulħadd li l-imħabba tiegħu jakbar minn kull ma għamel, li l-ħnina tiegħu jakbar minn kull ma għamel, qed nikkwota l-Iskrittura biex nirkemm jinbravu. Mhux vera, vera qed nikkwota l-Iskrittura ma mhux biex nirkemm jinbravu. Allura kif jibgħat il xi ħadd l-infern għal dejjem ta' dejjem ammen kif konna ngħidhom ta' konna żgħar? Temmen li hemm xi ħadd l-infern għal dejjem ta' dejjem ammen. Jiena ma nafx. Please għidli li għax inkella jiena I'm doomed naħseb. Jien ma nafx, jiena li ngħidlek hija dejn, ġifieri jien ma nafx jekk hemm xi ħadd l-infern għal dejjem ta' dejjem. Ma nafx u lanqas nippretendi li nkun naf għax naħseb li nkun superf. Però li nista' ngħidlek hija dejn. Ġifieri jekk jien l-infern iservini biex ma nisbaljax, ġifieri kastik ta' dejjem iservini biex ma nisbaljax, baqala ħafna x'nikber. Jekk l-infern qed iservik biex ibeżżek. Baqala ħafna x'nikber. Ġifieri għaliex baqala ħafna x'nikber? Għaliex jiena nemmen li hemm ħafna valuri sbieħ, il-valur tal-imħabba, il-valur tal-komprensjoni, il-valur tal-verità, il-valur tal-ħniena, il-valur tal-maħfra. Li huma sbieħ fihom infushom li għandi nimxi lejhom, mhux għax jekk ma nimxix lejhom hemm kastig kbir jistennini. Allura jekk jien. Imma hemm qiegħed l kastig, il-kbir jistennik. Però ma jinkwetanix ta' u jekk jinkwetani nibda ninkwieta jien, jiġifieri jekk hawn xi ħadd. Żgur inti min jaf kemm titlob u tgħix ħajja tajba u inti jisqob ma sax. Le, jiena bniedem bħal ħadd ieħor, bniedem bħal ħadd ieħor. Taħseb li tmur il-ġenna? Jiena mhux naħseb jiena ġifieri Ispera li sejjer il-ġenna. trid imur il-ġenna. Bid-dritt. Ma tafx li bid-dritt. Għala x'isqof. Le, għax bniedem. Għax bniedem u nipprova nifhem dejjem iktar kemm Alla jħobbni u nibni relazzjoni tajba miegħu. Nida bid-dritt issa qed niċċajta jiġifieri biex imma inħoss li aħna kollha kemm aħna msejħin għall-ġenna. Ma nafx jekk fimtnejx fil-punt ta' qabel għax nixtieq infhemu tajjeb. Ġifieri id-diskors tal-infern, ġifieri jiena naħseb illi jekk jien nisrani inkwetat bl-infern, ma jfissirx li qed nagħmel xi ħaġa ħażina x'inkwetat bl-infern, imma naħseb li l-missier ten fuq jinkwieta ftit għalija. Naħseb li jixtieqni ninkwieta mhux bl-infern, jekk hux semmur, jekk hemmx, jekk m'hemmx, mhux b'dik jixtieqni ninkwieta, imma jixtieqni ninkwieta il-missier li għandi hemm fuq, illi minix inħoss kemm iħobbni hu biżżejjed. Illi ma nafx jiġifieri u missieri biżżejjed. Naħseb li jekk nibda ninkwieta fuq hemmhekk, allura nibda nistaqsi iktar imma x'ixtieq minni, x'irid minni, imma kif inkun sew jien għax jekk inkun ibnu ta' veru nkun sew jien. Naħseb li nkun għadni fit il-bot minn relazzjoni ta' bejn missier u ibn ta' veru. Fil-Vanġelu Kristu qabżitlu xi darbtejn. Kieku Kristu jgħix illum? Fuq xi taħseb li taqbiżlu? Jien naħseb li taqbiżlu fuq naħseb in-nuqqas ta' attenzjoni lejn il-fqar, lejn l-immigrati. Qed nitkellem għalina forsi jekk bħala poplu. Għalija bħala Don Anton naħseb. Ek naħseb taqbiżlu fuq il-fatt li li jiena ngħid li nemmen u x'hekk Ministru tiegħu u x'naf jien. U forsi nista' nagħti iktar attenzjoni lejn min qiegħed ibati. U m'għandix biżżejjed. Naħseb hemmhekk jitlifa ta' veru Ġesu. Jekk jakkużawk li inti nisrani, taħseb li jsibuk ħati? Jien jakkużawni li nisrani nieħu gost, sinċerament. Ninkwieta jekk ma jakkużawnix. Sinċerament. Don Anton, grazzi ħafna.
Ġenerali.